Kienu bosta r-reazzjonijiet pożittivi wara li l-Gvern ħabbar investiment ta' 26 miljun euro fuq medda ta' 20 sena biex jinċentiva l-investiment f'solar farms li għandhom kapaċità ta' akbar minn megawatt. Din l-iskema se tkun qed tinċentiva proġetti li joffru installazzjoni b'kapaċità totali ta' sittax-il megawatt. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi, Deborah Schembri, stqarret li din l-iskema se tgħin sabiex il-pajjiż ikollu enerġija li s-sors tagħha ikun wieħed nadif u rinnovabbli. Ta' bejn l-iskem li kienu diġà ħarġu u l-iskemi li ġew imħabbra illum għandna koperti kemm lid-djar kemm lin-nies fil-kummerċ u issa anke l-industrija. Jena nispera li jkun hemm take-up tajjeb ħalli nkunu nistgħu nibqgħu naraw skemi bħal dawn joħorġu sabiex ikollna aktar sostenibilità fil-pajjiż. Għal dawk l-iskemi li kienu diġà nħarġu ftit tax-xhur ilu intwera ħafna interess fejn sa issa intalbet allokazzjoni li taqbes il-massimu ta' 4 megawatt. Andrew Aquilina, uffiċjal fih dan il-Kamra tan-Negozji Żaru Medji, faħħar din l-iskema u aċċenna fuq l-importanza li nagħmlu użu tajjeb mir-riżorsi ta' pajjiżna. Naħsbu li din l-iskema hija skema tajba ħafna u nawguraw ħafna lill-membri tagħna u l-businesses li jagħmlu użu tajjeb minnha. We look forward biex naraw l-ewwel proġetti jiġu implementati biex bekk nersqu li aktar sostenibilità. Ir-riżultat ta' din l-iskema se tfisser li aħna ngħixu fi kwalità ta' arja aħjar li tissarraf f'aktar tkabbir ekonomiku kif ukoll f'dawk in-nies kollha li jgħixu f'pajjiżna. Filwaqt li faħret din l-iskema, il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli qalet li din l-iskema għall-użu ta' enerġija rinnovabbli tħares il qudiem. Dan f'kuntest li l-Gvern irid jilħaq il-mira ta' 11.5% ta' kontribuzzjoni minn enerġija rinnovabbli f'pajjiżna. Fejn ħabbret skema li tmur oltre il-PVs u tmur oltre il-pannelli solari se tkun qiegħda tinkludi wkoll onshore wind. Naħseb dan huwa pass pożittiv biex il-pajjiż jibqa' jaħdem biex jilħaq it-targets li għandu fejn tidħol l-enerġija rinnovabbli.